Grupp ta' residenti nġabru f'żona f'Santa Lucia sabiex jieħdu lura d-dritt tagħhom biex jipparkjaw f'parkeġġ li għal snin twal kien wieħed pubbliku. Dan il-parkeġġ li jinsab bis-Sweet Ground tal-futbol kien ilu mill-1994 iservi lir residenti kollha bħala parkeġġ pubbliku. Qabel ftit tal-ġimgħat ilu meta l-Gvern qabad u ħadan l-ispazju u taħ lil privat. Jidher li brabta ma' dan lanqas biss kien hemm applikazzjoni miftuħa mal-awtorità tal-ippjanar. Matul il-protesta li għalija attendew numru ta' residenti intqal kif il-Kunsill Lokali qatt ma kien marraf b'din id-deċiżjoni iżda kienu biss rapporti mir-residenti li saru jafu b'dak li seħ. Bil-parkeġġ pubbliku mhux tal li sar wieħed privat iżda qed jintuża l-skopijiet kummerċjali. B'din is-sitwazzjoni spiċċat tħolqot konġestjoni u problemi ta' parkeġġ għar-residenti. Ma sibx fejn tipparkja, trid toqgħod iddur. Pereżempju jien għandi l-mara ma tantx tista' timxi, rrid noqgħod nipparkja f'nofs it-triq. Mbagħad wassala u mmur. Issa stess kont sa naqla ċirrazzjoni għax hemm no parking hemm u sakemm tellajta ġie l-pulizija anke ġew ħabtu lin-nies mur naħi l-karozza għasa taqla ċirrazzjoni. Dik is-sitwazzjoni taw. Sitwazzjoni li mhux biss qed taffettwa lir-residenti iżda anke lil wienet li jinsabu fil-viċinanza kif tispjegana waħda mill-kunsilliera Connie De Battista. Issa ġiet ħolqa li prattikament flok daw ir-residenti biss qed jiġu affettwati residenti oħra. Għaliex? Għax daw kienu jipparkjaw hawnhekk, allura hawnhekk itteħdilhom. Issa daw imsieken iridu fejn jipparkjaw, mela fejn se jsibu ħajmorru jipparkjaw. Issa jekk xi ħadd ieħor kien jipparkja f'dak il-post, iċ-ċirku qed idur u qed jinħoloq ħafna inkonvenjent. Hawnhekk huwa shopping area. Right, mela dak li jkun li qiegħed min-naħa tal-iskola fejn noqgħod jiena ħajinżel jagħmel ix-shopping hawnhekk. Is-sens komun ħajsib fejn jipparkja, jien qiegħda issa qed nispiċċaw ċitazzjonijiet right left and center. Għaliex għax ħadd m'għandu fejn jipparkja. Bil-kunsillier li jimxi Barras jispjegalna kif il-lokalità spiċċat ċimiterju tal-karozzi, apparti r-riskju ta' saħħa li kapaċi joħloq dan il-parkeġġ u kien għalhekk li qed jittieħdu l-azzjonijiet kollha legali meħtieġa. Aħna bħala kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fis-6 ta' Settembru ressaqna protest ġudizzjarju fil-konfront ta' Princess Operations Limited minħabba din li ġara. Tinsemmu għaliex hija l-kumpanija li daħlet f'dan il-proċess kollu. Żommejnija responsabbli għal dak li qiegħda tagħmel u anke responsabbli indolo kulpa u moro. X'ser nagħmlu l-qudiem eżattament waqt din il-laqgħa kemm jiena u kemm Connie għedna li ħarresqu mozzjoni fil-Kunsill kif diġà batna l-email sabiex il-Kunsill jiltaqa' u niddiskutu l-mozzjoni sabiex nieħdu passi legali sabiex nirrexxindu dan il-kuntratt illi hawnhekk. Kuntratt illi ħoloq ħafna inkonvenjent u kuntratt aktar li minn hekk illi mar kontra il-liġi ta' dawn il-kuntratti obbligatorji, kuntratti governattivi li saru tramite il-liġi sportiva li ħoloq dan il-gvern. Preżentament il-parkeġġ qed iservi bħala spazju għal iktar minn 100 karozza tal-kerim meta jidher li l-bil oriġinali kien li dan il-parkeġġ jingħata lil Santa Lucia Football Club biex iservi lill-klijenti tagħhom, xi ħaġa li qed iġġib oġġezzjoni kbira. U minkejja talbiet ripetuti sabiex il-Kunsill Lokali jifhem sew x'kien il-bil ma' Sport Malta, talbiet għall-laqgħat qed jiġu rifjutati. Bil-Kunsill Lokali qed jitlob sabiex dan il-parkeġġ jerġa' jingħata lura lir-residenti. Preżenti għal din il-protesta kien hemm fost l-oħrajn ix-Shadow Ministers Mark Anthony Sammut u Bernice Bonello.